Ix-xogħol kbir ta' toroq mill-ġdid li għaddejjin bħalissa, grazzi għall-fondi tal-Ewropa propju wkoll mill-Gvern Ċentrali, qegħdin sewwieqa kollha li jkunu deħlin jew ħerġin mill-mellieħa illi jobdu diversions ġodda. Ovvjament dawn huma xi ħaġa temporanja minħabba li bħalissa kif għaddej xogħol fuq il-bypass tal-mellieħa, u aħna qegħdin nappellaw kemm lit-transport Malta biex jinfurzaw dawn id-diversions kif ukoll is-sewwieqa Maltin u Awċin illi ma noħolqux inkonvenjent żejjed lir-residenti tal-mellieħa jekk hemm il-darba jiġu obdudi id-diversions. Importanti li wieħed jifhem li dan huwa proġett tal-Gvern Ċentrali mhux tal-Kunsill Lokali u qed issir fuq bażi temporanja. Il-karozzi kollha deħlinejn il-mellieħa huma obbligati illi jgħaddu minn triq George Borcello Village, ġifieri direzzjoni minn fejn dak li kien il-Bellevue u jibqgħu neżlin. Dak kollha sejrin lejn iċ-Ċirkewwa u anke lejn l-Għadira. Il-karozzi kollha illi ġejjin miċ-Ċirkewwa jew mill-Għadira huma imħeġġa kif jindikaw sinjali provduti minn Transport Malta illi ma jidħlux ġol mellieħa jgħaddu minn wara l-Lukanda Sea Bank lejn Popeye Village u mbagħad hemmhekk hemm is-sinjali divergence illi jitfgħu kull barra mill-mellieħa. Ovvjament importanti li kulħadd juża dawn id-divergence biex ma noħolqux inkonvenjenti residenti tal-mellieħa.